aħna nieħdu nota tal-punt li sar il-bieraħ min-naħa tal-Parliamentary Assembly tal-Kunsill tal-Ewropa, aħna nirrispettaw kull istituzzjoni u ma nistax ma nieħux nota ta' rapport illi fil-waqt li għandi ir-riservi tiegħi dwar ir-rapporter illi kien instab ħati u kien ammetta huwa stess illi babas informazzjoni f'każ tant gravi bħal huwa twaqqih ta' ajruplan MH17 fuq l-Ukrajina u fil-waqt li kien hemm x'sem attiv min-naħa ta' xi membri tal-oppożizzjoni fid-drafti ta' dar ir-report u fil-waqt li hemm asserzjonijiet li huma totalment folot u żbaljati f'dan ir-rapport, jien xorta l-ewwel wieħed irrid nieħu nota tiegħu u rrid nagħti kasu. It-tieni nett ninnota li minkejja l-isforzi tal-oppożizzjoni il-Kunsill tal-Ewropa rrifjuta l-proċedura ta' monitoring ta' pajjiżna li ma' proċedura hija sproporzjonata. Allura ninnota bi pjaċir lill-Parliamentary Assembly tal-Kunsill tal-Ewropa din it-talba min-naħa ta' membru tal-Oppożizzjoni Maltija irrifjutata. It-tielet punt, jien diġà qed ċar u tont illi ħassir inkjesta pubblika fil-każ tal-til ta' Daphne Caruana Galizia, fil-każ jekk sa taxxidi prevented jew le. Ovvjament għandi parir min-naħa tal-Avukat Ġenerali, parir li huwa ċar u diġà ntqal mod miftuħ, illi kwalunkwe ħaġa li tista' tingħaddi l-inkjesta pubblika tista' tippreġudika l-każ kontra 3 persuni li ġew akkużati bil-qtil tas-Sinjura Caruana Galizia. Minkejja dan kollu issa hemm dan ir-rapport li jagħti deadline ta' 3 xhur. Aħna pajjiż sovran imma jien l-ewwel wieħed mhux ħanpoġġi lil pajjiżi f'kollox inkors ma' istituzzjoni Ewropea. U għalhekk ħankun qed nibqa' nieħu pariri tal-AG, ħanara s-sitwazzjoni kif inhi, ħanengaġġja mhux ma' Sur Enquist għax m'għandix fiduċja fih, ħanengaġġjaw mal-Kunsill tal-Ewropa biex ngħidulhom ir-riserva tagħna f'dan ir-rigward u jekk hemm il-lok li jkun hemm tweġibiet sodisfaċenti żgur jien mhux ħankun il-persuna li ħanerfa' responsabilità illi inkjesta pubblika u l-proċess tagħha twassal biex il-każ kontra 3 persuni li huma arrestati jaqa'. Dik mhux ħanerfa'ha jien dik ir-responsabilità, dik żgur mhux tkun xi ħaġa li jien lest li nagħmel. Biss jekk hemm dan il-proċess min-naħa tal-Kunsill tal-Ewropa illi wassal għal dan il-parir b'saħħtu ħafna, jien ħanerġa' nieħu il-pariri u jekk hemm il-lok fi 3 xhur li ġejjin kif mitluf mill-Kunsill tal-Ewropa jien naħtar inkjesta pubblika f'dan ir-rigward. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.